Dak li nissel tant tbissim fuq fomna, l-attur li tant daħħaqna u forsi anke bidlinna l-burdata għall-aħjar, l-erba wara nofsinhar kellu mijiet ta' persuni jibkuh, kif il-komunità Beltija tagħtu l-aħħar tislima fil-Knisja Kolleġġjata li tant kienet għażiża għalih, dik ta' San Pawl Nawfragu. Armata bil-lest tal-festa tal-10 ta' frar il-Knisja Appakjata laqet għall-aħħar darba fiħdana lil George Micallef, attur, preżentatur, imma mhux biss, membru maħbub ferm tal-familja Micallef li b'qalb maqsuma inġabret biex issellem għall-aħħar darba lill-Aziz George. Fl-omelija waqt iċ-ċelebrazzjoni ta' ħajtu Father Victor Paul Farrugia qal li George kellu l-vokazzjoni li jferraħ in-nies f'dinja li għandha bżonn tant ferħ. L-akbar rigal li rċieva George kienet il-fidi tiegħu u se jibqa' mfakkar żgur mhux biss għall-ferħ li xerret ma' eluf ta' Maltin, iżda anke għall-imħabba kbira li jara fjati tul ħajtu b'mod speċjali għal martu Carmen. Imwieled fis-27 ta' Diċembru 1943, George kien wiċċ sinonimu fuq Net Television sa mill-ftuħ tiegħu, b'għadd ta' programmi popolari bħal il-Ħadd it-Tajjeb, Sal-Misraħ u Forċina. Kien anke wieħed mill-preżentaturi li għal qatt ta' snin għalaq il-maratoni ġbir ta' fondi li jgħenu biex l-istazzjon itejjeb il-programmi tiegħu. Daħal fil-familja ta' ħafna bis-sem tiegħu f'sensiliet televiżivi u fuq il-palk bħal Sisters, Ingroppi, il-Madonna taċ-Ċoqqa, Becky u Casey, kif ukoll Fredu l-Fra, Buha Wiċċ u Tziju ta' Karlu fost l-oħrajn. Kien jipparteċipa wkoll f'operetti u għal diversi snin ipproduċa u mexxa s-serata popolari Kanta Napoli. Il-karriera tiegħu fuq il-palk bdiet grazzi għall-laqda ta' drama Ġoventù Kattolika ma' Tziju Pawlu Xerri u fl-1975 u fetaħ il-Valletta Dramatic Company ma' Paul Mifsud. Ma' din il-kumpanija u ħassib qatt ta' produzzjonijiet tant li baqgħet sinonima għall-operetti mtella regolarment fit-Teatru Manuel. Min barra l-qraba ta' George ħafna kienu l-personalitajiet mid-dinja tat-teatru u tat-televiżjoni li kienu preżenti għaċ-ċelebrazzjoni ta' ħajjet il-kollega tagħhom. Preżenti wkoll kien hemm il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija.